Membri tal-ekwipaġġ tal-vapur Lifeline li ilhom maqbudin Malta l-fuq minn xahrejn dalgħodu mxew b'tebut fuq spallithom minn Pjazza Kastilja sa quddiem il-Qorti. Dawn il-membri li magħhom mexa wkoll il-Kaptan Claus-Peter Reisch mexxew dan il-funeral bħala simbolu tal-mewt tad-drittijiet umani fl-Ewropa. It-tebut li kienu qed iġorru kien imgeżwer f'bandiera tal-Unjoni Ewropea. Stqarrija tal-NGOs Mission Lifeline u Sea-Watch qalet li fil-waqt li l-Kaptan Reisch ħadem biex isalva 235 ruħ, qed jiġi akkużat li huwa għamel dan mingħajr ma l-bastiment kien irreġistrat kif suppost. L-istqarrija qalet li ħadd ma kien ħajwaqqaf membri tat-tifi tan-nar milli jaħdmu biex jitfu nirien, sempliċement għax il-pjanċi ta' reġistrazzjoni tal-fire engine hemm ċans li mhumiex tajbin. L-istqarrija komplit tajt li l-Kaptan kien għamel dak li hu marbut li jagħmel moralment u legalment meta salva persuni li kienu qed jerqu qudiemu. Fil-waqt li l-politiċi Ewropej ilhom idawru wiċċhom in-naħa l-oħra għal snin twal, aħna nitolbu biss li tiġi rispettata d-dinjità tal-bniedem u l-valur ugwali tal-ħajja, komplet l-istqarrija. L-NGOs sostnew li ma kien hemm l-ebda prova li r-reġistrazzjoni tal-bastiment kien fil-fatt irregolari u qalu li dan kien biss attakk bla mistħija fuq NGOs li kienu qed jesponu nuqqasijiet gravi fil-politika tal-Unjoni Ewropea dwar l-immigrazzjoni. Huma qalu li Malta qed tipprova tagħti eżempju bil-każ tal-Lifeline biex NGOs jitwaqfu milli jkomplu b'missjonijiet tas-salvataġġ. Iż-żamma f'Malta fuq bażi legali tas-Sea-Watch 3 u l-ajruplan Moonbird li jintużaw għal dawn il-missjonijiet huma xhieda ta' dan u permezz ta' hekk il-Gvern Malti qed iħalli aktar nies imutu marqa fil-Baħar Mediterran. Intant is-seduta tal-lum fil-każ kontra l-Kaptan tal-Lifeline Reisch damet biss ftit minuti, hekk kif l-ispettur dar il-Borġ informa lill-Qorti li l-ittri rogatorji li ntbagħtu lill-awtoritajiet Olandiżi ntbagħtu fuq formuli ħżiena. Għaldaqstant, l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali se jkollu jerġa' jibgħat id-dokumentazzjoni mill-ġdid. Il-Maġistrat Joe Mifsud għamel apoloġija lill-Kaptan Reisch u qallu li jinsab imbarazzat bis-sitwazzjoni. Reisch qed ikollu jivvjaġġa bejn Malta u l-Ġermanja kull darba li tinżamm seduta.